Filwaqt li l-aħbar li klijenti ta' Satabank reġa' għandhom aċċess għal kontijiet tagħhom tintlaqa b'sodisfazzjon, il-klijenti li għandhom depożiti leġittimi fil-bank għadhom qed ibatu minn restrizzjonijiet wara l-kontijiet tagħhom kienu friżati għal 48 siegħa mill-MFSA. F'sarija firmata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Finanzi Mario De Marco u l-kelliem għall-Ekonomija u s-Servizzi Finanzjarji Cristi De Bono, il-Partit Nazzjonalista nnota li d-deċiżjoni tal-MFSA li tħalli l-klijenti l-aċċess għal kontijiet tagħhom xorta waħda isuġġetta għal xi kundizzjonijiet, mod partikolari jekk il-kont ma' Satabank kien l-uniku kont għal ċertu individwi. Il-persuni u l-kumpaniji li għandhom bżonn jiftħu kont bankarju ġdid iridu jgħaddu minn proċess twil li se jpoġġihom f'aktar stress u diffikultajiet finanzjarji. Għaldastant kompli l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista, l-MFSA għandha tieħu azzjoni immedjata biex jitnaqqas ir-riskju finanzjarju għal dawn in-negozji u fejn hemm lok anki jingħataw kumpens. L-istqarrija tkompli l-MFSA kienet sħiħa bl-informazzjoni tagħha mal-klijenti ta' Satabank kemm l-individwi kif ukoll il-kumpaniji. Mario De Marco u Cristi De Bono fakru li r-reputazzjoni ta' pajjiżna hi kruċjali fejn is-settur privat u investituri leġittimi qed iħallsu il-prezz tal-atteġġament passiv tal-Gvern biex isewwi din ir-reputazzjoni.